Miljuni ta' persuni maqbuda l-bot minn pajjiżhom u mill-maħbubin tagħhom. Ħafna maqfula f'darhom weħidhom. Tfal inkwetati li Santa Claus mhux ġej. Pandemija li ħarbtet sena sħiħa u issa ħarbtet ukoll ħafna pjanijiet għal ċelebrazzjonijiet tal-Milied tista' tgħid fil-pajjiżi kollha tad-dinja. Milied fit-trakkijiet għal eluf ta' xufiera ta' trailers u persuni oħra li kienu qed jivvjaġġaw bejn ir-Renju Unit u Franza u li jinsabu maqbuda fil-Port Ingliż ta' Dover wara restrizzjonijiet li daħlu fis-seħħ kawża tal-varjant tal-Covid fil-Gżejjer Ingliżi. Milied sieket f'Bethlehem li s-soltu f'dawn il-jiem ikun miżawt pellegrini, iżda li din is-sena ra anke ċelebrazzjonijiet tal-Milied imnaqsa bil-kbir. Bħalma kien sieket u weri il-Vatikan li s-soltu jkollu eluf ta' viżitaturi f'dan il-lejl speċjali. Anke fl-Awstralja li sa ftit ilu kienu pratikament ħelsu mill-virus reġgħu daħlu restrizzjonijiet fl-ivvjaġġar minħabba każi ġodda fil-komunità biex ħafna kienu dawk li kellhom ibidlu kompletament il-pjanijiet tagħhom. Ċelebrazzjonijiet ristretti anke fl-Asja, fit-Tajlandja u fl-Indonezja kif ukoll fil-Korea t'isfel fost l-oħrajn fejn iċ-ċelebrazzjonijiet ristretti li saru kienu bil-maskri u l-limitazzjonijiet fil-gruppi bħal f'ħafna postijiet oħra. Iżda fuq nota pożittiva f'dawn l-aħħar sigħat, il-Katedral ta' Notre Dame f'Pariġi reġa' ħaftit tal-ħajja wara li aktar minn sena ilu sofra devastazzjoni kbira fi ħruq li qeret partijiet kbar tal-binja gotika fosthom is-saqaf tal-injam. Dan hekk kif lejliet il-Milied reġa' mtela bl-ilħna sbieħ tal-kor tiegħu li ta' kunċert mingħajr udjenza bil-koristi lebsin hard hat u f'żamma sħiħa ta' distanzi fiżiċi. U fir-Renju Unit fejn il-pandemija mill-ġdid qed tagħmel ħerba bil-varjant il-ġdid tal-virus, ftit tal-konsolazzjoni hekk kif diversi żoni tal-Gżejjer Brittaniċi għamu għal dak li ħafna joħolmu bih, il-maġija ta' Milied Abjad. Jew kif imdorrin nisimgħu fil-kanzunetta popolari f'dawn iż-żminijiet, A White Christmas.